Il-Ministru tat-Turiżmu qed jibqa' jfarfar il-problemi kbar li hemm f'Kemuna billi jgħid li issa s-sajf prattikament spiċċa. Dan is-sajf prattikament naħseb illi għadha. Aħna li qegħdin nħarsu l-qudiem fejn jidħol il-Kemuna ħankun qegħdin naħdmu biex nagħmlu pjan holistiku. Għalkemm fil-verità, kulħadd jaf li l-Gvern ilu 3 xhur sħaħ jinjora s-sitwazzjoni kważi traġika li qed jaffaċċjaw il-viżitaturi Maltin u turisti li ta' kuljum iżuru din il-gżira. U minkejja skont Clayton Bartolo s-sajf spiċċa huwa fatt magħruf li l-istaġun ta' vjaġġi lejn Kemuna u Blue Lagoon fadallu mill-anqas xahar ieħor. Li jfisser li dak li qal-Ministru mhux jħlief ammissjoni li se jibqa' ma jagħmel xejn quddiem id-diżastru li qed jaffaċċjaw Kemuna u ż-żona ta' Blue Lagoon. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-aħħar jiem stqarr li din is-sitwazzjoni tixet l-inkompetenza tal-Gvern. Minkejja li ddikjaraw li ħadd ma applika l-liċenzja biex poġġi d-deck chairs, il-bajja xorta qed tkun okkupata kollha kemm hi bla permess, għad-detriment ta' dawk li jridu jgawduha bla ma jagħmlu użu minn dawk id-deck chairs. U insista li Kemuna hija ġawra ta' pajjiżna li għandha tkun aċċessibbli għal kulħadd u bħal każ tal-Marina f'Marsa Scala, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun fuq in-naħa tal-poplu.